qed nagħmel din l-Ice Bucket Challenge biex tkompli noħolqu iktar awareness għal amyotrophic lateral sclerosis li hija kundizzjoni medika li taffettwa n-nervituri u tħalli debilitating għal pazjent. Nħogost li ġejt innominat minn Jürgen Karl u mill-onorevoli Gottfried Farrugia. L-ilma huwa mill-AC. Biex ma naħlux ilma. Allora, ġbart tank ilma mill-AC. Għalli l-banju li ħani juhu. Minna jirħela ta' jibda ilma. Mill-AC. Prego, jissirġ. Nil-nominal lil-kollegi tijaj, lil-tabib Steve Spiteri, lil-tabib Franco Merċiqa u lil-tabib Michael Farrugia. Bis-sirġiru di jamlu, għajdu d-deċa. U infakkarkom biex taħtu id-donazzjoni fis-sajt apposta għal din il-kondizjoni medika.